Il-kwistjoni dwar it-terminazzjoni tal-impjieg ta' Mario Mallia mill-Kulleġġ San Albert ilha għaddejja l-ġimgħat bl-MUT qed tkompli tappella biex ir-rettur u l-membri tal-bord tal-kulleġġ jirriżenjaw mill-pożizzjoni tagħhom b'mod immedjat. Madankollu fi stqarrija b'risposta għal dak li qalu l-MUT, il-Kulleġġ San Albert qal li l-MUT s'issa dejjem irrifjutat laqgħa magħhom biex tkun diskussa din il-kwistjoni. Fi stqarrija maħruġa ġimgħat ilu mill-kulleġġ kien intqal li din it-terminazzjoni tal-impjieg ir-riżultat ta' diversi kwistjonijiet maniġerjali u proċedurali li ilhom jinġemgħu u li b'dispjaċir baqgħu ma ġewx riżolti. Fl-ewwel punt li għamlet l-MUT fi stqarrija maħruġa l-ġimgħa intqal kif bħalissa m'hemmx persuna li għandha liċenzja biex tmexxi l-iskola. Dwar dan, il-kulleġġ wieġeb li l-kwistjoni dwar il-liċenzja ilha pendenti għal iktar minn sena. Filwaqt li qalu li qed jaħdmu fuqha biex sal-ftuħ tas-sena skolastika tkun riżolta. L-MUT qalet ukoll kif l-aħħar preparazzjonijiet għal sena skolastika ġdida jinsabu ġimgħat tard. Fosthom preparazzjonijiet għal timetable li iżda jidher li din ma setax tingħata mir-rettur minħabba direttivi li hemm fis-seħħ min-naħa tal-union. Rapporti oħra qed jindikaw li numru tal-liema spiċċaw irriżenjaw mill-impjieg tagħhom f'San Albert u dan b'appoġġ għall-eks Surmast Mario Mallia.